kien fiha sinifikat il-kelma pa. Kelma qasira li tbiddel il-ħajja ta' kull raġel. Giuseppe ħaħsib Ġesu, rabbieħ, għalmu, ħabbu. Kien hemm għalih f'kull mument tiegħu sa mill-ġuf. Papa Franġisku fil-Patris Corde jenfasizza li kull darba li xi ħadd jerfa' responsabilità tal-ħajja ta' xi ħadd ieħor ikun qiegħed iħaddem il-paternità tiegħu fuqu. Kif nistgħu nġeddu s-sens ta' responsabilità paterna li hija tant importanti fl-iżvilupp ta' kull familja u fis-soċjetà? Kull wieħed waħda minna għandna missier naturali. Missier li għandu u kellu seta fuqna anke fil-liġi. U din ħaġa hija parti importanti ħafna mill-formazzjoni tagħna. Jiena rrid insellem ukoll nies li l-papa tagħhom ma kinux jafuh, jew tilfuh ta' età żgħira, jew trabbew mingħajr missier. Huwa importanti ħafna li fis-soċjetà tal-lum nerġgħu niskopru ir-rwol importanti tal-missier. Ir-rwol tal-om jibqa' dejjem essenzjali. Imma huma il-missier u l-om f'dinja ideali mhux dejjem possibbli li se jaħdmu flimkien bl-imħabba ta' bejniethom skont iċ-ċirkostanzi biex irabbu persuna u jtellowha fl-esperjenza straordinarja tal-imħabba. Giuseppe kien l-arus safi tal-Verġni Marija u l-missier putattiv ta' Ġesu. Huwa minn dan lejjun li tinsilet il-qdusija partikolari tiegħu. U l-Papa wkoll jgħidilna kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna inkomplu nħadnu l-paternità anke meta insibuha diffiċli biex naċċettaw lil min ħabbejna weġġana. Jgħid ftakru li l-missier tas-sema jibgħat ix-xita tiegħu fuq it-tajbin u l-ħżiena. Ix-xemx tiżreġ fuq it-tajbin u l-ħżiena. Kemm tkun ħaġa sabiħa li bl-interċessjoni ta' San Giuseppe nitalmu din it-tip ta' mħabba, din it-tip ta' paternità. Illum aħna permezz tal-Knisja induru lejn San Giuseppe u fih nistgħu naraw missier qaddis, refuġi waqt id-tbatija u l-mewt tagħna, akkumpanjatur fil-vjaġġ ta' ħajjitna u l-mewt tagħna.